Il-Ministru tal-Enerġija Miriam Dalli ammettiet għal darbtejn li tuf il-provvista tal-elettriku huwa dovut għaż-żieda fid-domanda tal-enerġija li rajna f'dawn l-aħħar sentejn, domanda li żdiedet kaġun tal-esplużjoni fil-popolazzjoni. Kif rajna wkoll f'daw il-sentej b'mod partikolari, rajna domanda tiżdied ħafna. U minkejja li l-Awditur Ġenerali sab li l-investiment li sar mill-Eni Malta fl-2023 kien inqas mill-investiment li sar fl-2014, Miriam Dalli baqgħet tiftaħar li l-Gvern investa. Meta dan mhux il-każ kif konfermat mill-NEO. Ix-xogħol li sar dawn l-aħħar xhur kien xogħol li kien pjuttost intensiv, kien investiment aggressiv. Mistoqsija fuq l-living jekk hemmx data għal meta se jkun qed jintemm dan ix-xogħol fuq id-distribuzzjoni, il-Ministru qalet biss li dan huwa settur li dejjem jonqsu aktar ħidma. Is-settur tal-enerġija huwa settur li trid tibqa' tinvesti dejjem fih. Intant il-Ministru Dalli ma kellix soluzzjoni għall-inkonvenjent li kienu qed joħolqu il-generators li tpoġġew fit-toroq. Nifhem li huwa inkonvenjent, però meta nitkellem man-nies nifhem li għalihom inkonvenjent iktar jekk ma jkollhomx dawl. Intant il-ħamis filgħaxija mijiet ta' persuni li attendew għall-ewwel jum tal-birfes spiċċaw kważi fid-dlam ċappa waqt dan l-avveniment. B'riżultat li kellu jitwaqqaf id-divertiment live li kien hemm waqt is-serata. Persuni li kienu preżenti spjegaw li l-provvista tal-elettriku waqfet għal darbtejn anka fl-eqel tax-show minn wieħed mill-mistednin prinċipali.